Kuljum 30 tifel u tifla jidħlu bħala inpatients fl-isptar Mater Dei. Dawn minn barra tfal li diġà jkunu rikoverati hemmhekk. Għal dawn it-tfal ser tagħmel differenza żona ġdida li għadha kemm infetħet f'Disneyland. Żona l-apert b'amara li jsibu s-soltu f'bandli, bart radba u ċertifikazzjonijiet kollha neċessarji. Iż-żona fl-apert nedija s-segretarju parlamentari għas-saħħa Chris Fern li saħaq dwar l-importanza li l-lob għandu fil-fejqan, kunċett li verifikatu l-infermiera Rose Vella. Speċjalment tfal li jdumu l-isptar fit-tul, hawnhekk m'hawnx twieqi jinfetħu, ġifieri l-arja ta' barra tagħmilhom tajjeb. Il-fatt li hawn play area tgħinhom li fil-weġġat u fl-ugiegħ li jkunu għaddejjin minnu ma jassoċjawx l-isptar ma' affarijiet ta' dwejjaq u negattività. Il-fondi għaż-żona tal-lob fl-apert inġabru grazzi għal numru ta' sponsors u għaqdiet bħall-Fondazzjoni Inspire. Nathan Farrugia tkellem anke dwar il-ħtieġa li ġenituri ta' tfal li jkollhom bżonn kura jistrieħu għal ftit tal-arja aperta u jaraw li l-uliedhom jieħdu gost imqara l-ftit. Kien biss ftit ta' xurilu li tnediet emerġenza speċifika għat-tfal u s-sena d-dieħla għandu jiftaħ sptar iddedikat għat-tfal u l-maternità ma' mar b'180 sodda u 4 swali tal-operazzjonijiet.